Fost il-ħafna miżuri tal-budget tas-sena d-dieħla hemm dawk immirati fil-qasam ta' drittijiet tal-annimali. Waħda partikolari hija dik li jingħata inċentiv finanzjarju għal dawk li jażlu li adottaw kelb jew qattus minflok jixtru jew jimpurtaw wieħed. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Annimali Clint Camilleri waqt li kien qed qassam għat-tottijiet finanzjarji lil laqdiet mhux governattivi. Aktar il-qoddim ħankunu kollha din naħabbru issa miżura ġdida fejn dawk il-familji li ddeċidew li jadottaw pet minn ġewwa s-santwarju, ġifieri annimali li jkunu abbandonati u li jkunu ġew kurati, anke ser nagħtu grants għal dawn il-familji sabiex jagħmlu dan u dan sabiex inkomplu wkoll immexxu l-aġenda ta' dal-gvern quddiem fejn jitlu l-annimali. Camilleri qal kif dan il-fond li minnu għaqdiet mhux governattivi għamlu diversi proġetti ra żieda ta' 41% s-sena d-dieħla. Spjega kif minkejja dan il-fondi ta' din is-sena għadhom ma tqasmux kollha. Dan għaliex ġew riservati għal xi jaqdiet oħra mhux governattivi li għad iridu jirregolaw lilhom infushom f'termini ta' reġistrazzjoni mal-Kummissarju għall-Għaqdiet Volontarji.